L-aħwa Giorgio Alfred De Giorgio għamlu talba oħra fil-qorti biex ikun sospiż il-ġuri li jinsab fil-qrib fejn huma qed jiġu akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. It-talba saret lill-imħallef Joan Vella Kuxkiri. L-aħwa li tnejn jinsabu akkużati li wettqu l-assassinju f'Ottubru tal-2017 qed isostnu li d-dritt tagħhom għal smigħ ġust jinkisser b'diversi modi li kieku il-proċess kellu jkompli quddiem ġurija. Kif żvela b'mod esklusiv is-sit netnews.com.mt, wieħed mill-aħwa Alfred De Giorgio nhar is-sibt iddaħħal l-isptar Mater Dei wara li kmien il-ġimgħa l-oħra beda strajk tal-ġuħ fil-ħabs biex jipprotesta fuq din is-sitwazzjoni. F'rikors ippreżentat quddiem il-Primawla tal-Qorti Ċivili fiġ-ġurisdizzjoni kostituzzjonali tagħha huma argumentaw li d-difiża tagħhom ingħatat daqqa ta' ħarta mill-avukat tagħhom meta x-xahar li għadda ħabbar li mhux se jkompli jidher għalihom. Huma qed jargumentaw li ma jistax ikollhom difiża tajba fil-proċess mingħajr l-għajnuna ta' avukat tal-fiduċja tagħhom minħabba l-iskala u l-kumplessità tal-każ li jinkludi madwar 15,000 dokument u 4 gigabytes ta' data. Sostnew ukoll illi ma jnatawx ħin biżżejjed biex isibu avukat ieħor tal-għażla personali tagħhom u ġew assenjati avukat tal-għajnuna legali kontra x-xewqa tagħhom stess. L-avukat tal-għajnuna legali Joseph P. Bonnici iffirma rikorsi li ġie ppreżentat kontra l-Avukat tal-Istat, l-Avukat Ġenerali u d-Direttur Ġenerali tal-Aġenzija tas-Servizzi tal-Qrati.